Mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena, kif intemm il-perjodu transitorju ta' wara Brexit, kull moviment li jsir bejn Malta u l-Ingilterra m'għadux moviment ħieles la tal-persuni u lanqas tal-merkanzija. Id-Direttur Ġenerali ta' Dwana Joe Ketkuti spjega li l-ftehim milħuq bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea fl-aħħar jiem jipprovdi ċertu benefiċċju ta' kummerċ bejn iż-żewġ naħat. Kull moviment li jsir kemm minn individwi kif ukoll minn kumpaniji irid jiġi ddikjarat li dwana. Fil-formularju normali, ġifieri fis-sistemi tagħna, u suġġett għal kontrolli ta' dwana. Kull min jiġi mir-Renju Unit huwa soġġett għall-eżaminazzjoni ta' dwana u kwalunkwe oġġett li jkun xtara mill-Ingilterra irid jiddikjaraħ mal-wasla tiegħu fl-ajruport. Jekk l-ammont jisboq l-450 euro irid jitħallas id-dazzju. Persuni li jkunu ġejjin mir-Renju Unit, qed nagħmilha ċara, persuni li jkunu ġejjin mir-Renju Unit, mhux persuni residenti ir-Renju Unit. Ġifieri anke Maltin li jkunu marru fir-Renju Unit u ġejjin lura Malta, issa m'għadux jottalihom il-kanal il-blu, imma jridu jażlu li jagħmlu dikjarazzjoni li dwana jekk għandhomx jiddikjaraw jew le. Dak li jotta l-individwi jottu koll għal-kummerċ. Id-Direttur tal-Affarijiet Internazzjonali ta' Dwana Ian Muscat spjega li l-oriġini tal-prodotti li jinxtraw mir-Renju Unit tiddetermina jekk id-dazzju fuq l-oġġett jitħallas jew le. Jekk oġġett importat mir-Renju Unit ikun ġie immanifatturat fir-Renju Unit ma jitħallas dazzju fuqu. Imma jekk prodott importat mir-Renju Unit ikun maħdum f'pajjiż ieħor, wieħed jitlef dan il-benefiċċju. Eżempju, kun xogħol li ġie importat l-Ingilterra miċ-Ċina. Però mbagħad negozjant Ingliż kun reġa' bijaw lin-negozjant Malti. Allura il-negozjant Malti importa dak il-prodott mill-Ingilterra, però l-prodott mhuwiex ta' oriġini Ingliża, imma huwa ta' oriġini Ċiniża. Is-Sur Muscat spjega wkoll li xogħol li telaq mill-Ingilterra qabel l-aħħar tas-sena u għadu ma wasalx Malta mhux se jkun soġġett għal regolamenti ta' dwana, imma ħajjiġi rilaxxat bħala merkanzija li qed toriġina mill-Unjoni Ewropea. F'dak il-każ aħna qed nitolbu ċertu dokumentazzjoni bħal CMR, Bill of Lading jew Airway Bill li juri li x-xogħol għadda mingħand l-esportatur għal il-kuntrattur tat-trasport qabel l-aħħar tas-sena li għaddiet. Intant, is-sit elettroniku ta' dwana qed tkun aġġornata kontinwament u tinkludi sezzjoni speċifika dwar il-bidliet wara Brexit.